Għalkemm baqa' jgħid sal-aħħar li l-ħruġ tiegħu mill-arena politika kien kif ippjanat, lanqas l-istess Joseph Muscat ma seta' jaħrab miċ-ċirkostanzi mqaqla li għaddej minnhom pajjiżna u kellu jistqar li xtaq li it-tmiem kien ikun wieħed differenti. Il-verità hija li t-tmiem ma kienx kif xtaqtu jien. Xtaqt li jkun iktar biex ngħidu hekk l-aħħar biċċa tkun aħjar u għandi weġa ta' qalb fuq dak illi ġara. Ma hija parti mill-istorja u l-istorja tkun qed tiġġudikana fuq dan kollu. F'dak il-mument għal-ġid tal-pajjiż kelli nerfa' responsabiltajiet kemm tiegħi kemm dak li mhumiex tiegħi. Għax fl-aħħar mill-aħħar jien kont responsabbli. Waqt intervista fuq l-istazzjon Laburista l-għada li rriżenja minn deputat, Joseph Muscat qal li l-istorja għad tiġġudika dan iż-żmien, qal li refa' responsabiltajiet tiegħu u anki dawk li ma kienux tiegħu. Joseph Muscat li fl-2019 kien magħżul bħala l-iktar politiku korrott mill-OCCRP kien ħabbar li se jirriżenja minn Prim Ministru fil-bidu ta' Diċembru, iżda r-riżenja effettiva saret 6 ġimgħat wara lejn nofs Jannar ta' din is-sena. Dan wara jiem sħaħ ta' protesti mqanqla wara l-arrest ta' Jorgen Fenech brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u rivelazzjonijiet xokkanti dwar nies oħrajn qrib tiegħu li għal snin sħaħ Joseph Muscat ħareġ u jiddefendihom. Joseph Muscat baqa' deputat sa' Ottubru minkejja li fil-qorti bdew joħorġu aktar dettalji dwar ir-qrubija li l-istess Muscat kellu ma' Jorgen Fenech fejn saħansitra kien mistieden għal festin feluq sninu fil-Girgenti fejn ingħata rigali lussużi, farloġġi u fliexken ta' mbejjed fini valuta eluf ta' euro. Iżda xejn minn dan ma semma waqt il-programm li ħaxxeħ ta' eżerċizzju ta' kanonizzazzjoni ta' Joseph Muscat. Muscat tkellem dwar il-proġetti infrastrutturali u tenna l-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex u wieħed essenzjali. L-eks mexxej Laburista kellu tweġiba mhux tas-soltu għal min għandu tħassib dwar l-impatt ambjentali ta' ċertu proġetti. U qal li għaxu ta' prinċipju u qatt ma qabel miegħu, Joseph Muscat qal li qatt ma żar it-teatru miftuħ fil-Belt Valletta. Bl-istess raġunament għax skont Muscat huwa punt ta' prinċipju bimma jaqbilx mal-proġett Central Link ma jużax. Verjara kemm qed ngħidu jkun hemm min joqgħod jipparla fuq is-Central Link, issa naraw min qed jien bniedem ta' prinċipju. Jien pereżempju waħda mill-proġetti li qatt ma qabilt magħhom it-teatru miftuħ. Okay. U ma jidhirli li qatt ħlif darba dħalt fih għax inżomma l-prinċipju. Issa ma qed jitkellem kontra s-Central Link ma jużaħħiex dik it-triq. Għax jekk jien għalija l-prinċipju, ma rajta għax dan kollu jkun paroli fix-xejn. Kien iċwiereb Net News.